Bil-monument tal-ħelsien fil-Birgu fl-Isfond, il-Ministru Helena Dalli nediet il-kampanja tagħha l-kariga ta' deputat mexxejja l-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista bit-tema Mara Magħkom. Il-Ministru Dalli tkellmet fuq 38 sena esperjenza ta' ħidma fil-partit u li minnhom għamlet 21 sena sa issa tirrappreżenta lill-Partit Laburista fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament. Helena Dalli saħqet li ħadmet fil-Partit Laburista mhux biss fi żmien tal-glorja, iżda anki fi żminijiet diffiċli. Il-Ministru Dalli qalet li hi taħdem f'partit u gvern femminista li issa għandu l-opportunità li għall-ewwel darba jaħtar mara fil-kariga ta' deputat mexxej ta' partit politiku kbir u eventwalment deputat Prim Ministru ta' Malta. Mhux għax mara, imma għax kont mara mal-Partit Laburista u mal-Gvern Laburista u mal-Oppożizzjoni Laburista tul dawn 38 sena. Prim Ministru jitkellem fuq partit u gvern femminista, il-Prim Ministru irid illi nimkomplu nimbuttaw dan il-konċett, il-Prim Ministru ħeġġiġni biex inkun qiegħda f'din il-kariga li nidħol għaliha din il-kariga u għalhekk jiena qiegħda nagħmel dak illi talab minni il-Prim Ministru. Il-Ministru Dalli saħqet li tinsab fuq l-istess linja ta' ħsieb tal-Prim Ministru u bħal dejjem tibqa' turi lealtà assoluta lejn it-tmexxija tal-Partit Laburista għaliex m'għandix aspirazzjonijiet iżjed għolin. Il-Ministru Helena Dalli fakret kif hija marbuta wkoll ma' kisbiet importanti li kiseb Gvern Laburista fl-aħħar snin, fosthom ħelsien mill-linji ta' ħsieb ultrakonservattivi u ħelsien ekonomiku għaliex kien strumentali biex tola il-paga minima. Jekk jiena mexxejt il-qudiem id-dialogu biex intejbu il-paga minima u li di tibqa' tiġi riveduta kultant żmien mhux wara 27 sena kif fil-fatt ġara dak jkun ukoll ħelsien mitbatija għan-nies. Jiġifieri jiena l-kelma ħelsien li teħles lin-nies minn kull sitwazzjoni fil-ħajja illi qiegħda iżommhom lura. Dik hija l-politika tiegħi. Il-Ministru temmet tgħid li 3 kandidati li resqu l-quddiem għal din il-kariga huma kollha validi waqt il-konferenza tal-aħbarijiet qasmet l-idea li ssaħħaħ il-pont bejn id-delegati tal-Partit Laburista u l-politiċi. Dan għaliex huma d-delegati infushom li japprovaw il-programm elettorali li jressaq partit li mbagħad jinbidel fil-programm ta' ħidma ta' gvern li jmexxi lill-pajjiż.